Ir-ribelli konservattivi u l-membri tal-oppożizzjoni tlieta filgħaxija rebħu vot kontra l-Gvern Ingliż biex jippruvaw jgħaddu liġi mill-Parlament li twaqqaf lir-Renju Unit milli joħroġ mill-Unjoni Ewropea mingħajr ftehim. Wara diskussjoni urġenti fil-House of Commons li damet għaddejja aktar minn 3 sigħat, maġġoranza ta' 328 vot kontra 300 vot, il-vot intrebaħ biex il-grupp ikun jista' jieħu l-kontroll tal-aġenda parlamentari. Dan ifisser li b'maġġoranza ta' 27 vot, il-membri parlamentari ribelli se jkunu jistgħu jresqu abbozz ta' liġi biex Brexit ma jseħħx hekk mhux biftehim, u għaldaqstant il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea jista' jiġi pospost għal wara l-31 ta' Ottubru jekk ma jkunx hemm ftehim. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara dan l-iżvilupp, il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson qal li l-House of Commons ivvotat biex taqta' saqajn ir-Renju Unit fin-negozjati mal-Unjoni Ewropea u ħabbar li se jressaq mozzjoni biex tissejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija. Huwa mifhum li din se sseħħ fil-15 ta' Ottubru, jumejn qabel Summit Ewropew kruċjali fi Brussell. Intant, tul il-jum tal-Erbgħa Johnson kompla jaffaċċja kritika ħarxa minn kull rokna tal-Parlament Ingliż, hekk kif baqa' jinsisti li bis-sewwa jew bid-newwa ir-Renju Unit se joħroġ mill-Unjoni Ewropea fil-31 ta' Ottubru. Madankollu tenna li d-diskussjonijiet dwar ftehim għadhom għaddejjin. Iżda l-mexxej tal-Partit Laburista Ingliż Jeremy Corbyn irribatta billi qal il-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel kixfet li fil-verità ma huma għaddejjin l-ebda negozjati u li l-unika strateġija li għandu Johnson hija li jilgħab għal ħin. Huwa talab lill-Prim Ministru Ingliż biex jippubblika l-istrateġija tan-negozjati kif ukoll id-dokument li ħejja l-Gvern dwar il-preparamenti ta' ħruġ mingħajr ftehim. Johnson wieġeb billi sfida lil Corbyn jivvota favur li ssir elezzjoni ġenerali bikrija, bil-mexxej Laburista Ingliż jinsisti li l-abbozz li waqqaf il-ħruġ bla ftehim għandu jgħaddi mill-Parlament qabel ma sseħħ elezzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.